għalija kull min hu Laburist huwa ħija jew oħti. Jiena ma nħares bil-kuluri blu jew aħmar. Jiena għalija kollha Maltin, kollha aħwa Maltin. Jien irrid niżra f'pajjiżna il-politika tal-għaqda u mhux il-politika tal-firda. Jien ma jinteressanix jekk xi ħadd jivvota lil Partit Laburista kif għandu kull dritt illi jagħmel. Għaliex għandu l-istess drittijiet bħalek, bħalna u bħali. Allura jiena għalija in-nuċċali tal-lenti politiku ma nilbsux. Il-weġġa tiegħi hi li Joseph Muscat qal eżattament dawn il-kliem fl-2013 u nafu li kien tradiment kbir fil-prattika wara li ħa il-ġurament ta' Prim Ministru. Imma jekk il-mistoqsija tiegħek tfissirx ukoll illi jiena għandi kuxjenza soċjali iktar minn Joseph Muscat, ir-risposta bla dubju hija iva. Jiena għandi kuxjenza soċjali aktar minn Joseph Muscat u jiena gburi illi għandi kuxjenza soċjali aktar minn Joseph Muscat.